Mill-bidu tal-leġislatura għaddew mill-Parlament 89 liġi f'287 seduta plenarja. Ma dawn saru aktar minn 12,000 mistoqsija parlamentari li minnhom 484 baqgħu mhux imwieġba. Fi kliem l-Ispeaker tal-Kamra, Dr. Anġlu Farrugia, dawn huma xhieda ta' Parlament ħaj. Bħala andament tal-Parlament kien sena b'saħħitha ħafna, fis-sens b'saħħitha għaliex kellna clearance rate tajjeb ħafna. Meta ngħidu clearance rate kemm għaddew liġijiet. Aħna bħala Parlament Nazzjonali fl-Ewropa huwa l-iktar Parlament, l-iktar, mhux it-tieni, l-iktar Parlament li huwa effiċjenti. F'intervista ma' One News, l-Ispeaker saħaq li f'dan il-perjodu ta' 37 ruling. Mistoqsi dwar li ma kien l-aktar ruling li baqa' jiftakar, Dr. Farrugia refera għal wieħed li ta' fl-aħħar ġimgħat, meta l-Oppożizzjoni ridet li tiddiskuti l-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Saħaq li waċċaħat it-talba għaliex dan kien jippreġudika l-investigazzjonijiet u jikser id-dritt ta' min mhix li bil-qtil tagħha. Jiena naqgħet illi jekk nagħmlu hekk inkunu kompliċi aħna bħala Parlament illi qed niksru dana id-dritt fundamentali. U għaliex għajtek, għaliex kellna diġà eżempju minn Prim Ministru qabel, Adami u oħrajn, jidilli kien Adami nnifsu, fejn l-istess Qorti Kostituzzjonali u anke l-Qorti Ewropea ġibditlu id-dneħ telli għal xi diskors meta kien hemm proċeduri pendenti. Dak ir-ruling interessanti li ġie repetut ukoll. Mistoqsi dwar seduti mill-aktar imqanqla li kellu l-Parlament dan l-aħħar, il-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti nnota li l-imġiba fil-Parlament mhix dejjem kienet dik mixtieqa. M'għandek l-ebda dritt illi ma tirrispettax ir-regolament tal-Kamra. Ir-regolament tal-Kamra qegħdin għal kulħadd illi inti għandek iġib l-imġiba tiegħek b'rispett lill-istituzzjoni li hija l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u anke lill-kollegi. Jiena qatt ma rajt, ħannala 24 sena fil-Parlament, 7 snin Speaker, qatt ma rajt imġieba fejn parlamentari jew uħud minnhom verament jaqbżu kull limitu fil-konfront ta' kif indirizzaw u kif ġabu ruħhom fil-konfront ta' kollegi oħra parlamentari. Tul 2019, Dr. Farrugia fisser kif kompla jaħdem biex iqarrab il-Parlament lejn in-nies li jeleġġu l-membri tiegħu, fosthom b'diversi esibizzjonijiet kif ukoll b'seduti speċjali. Dan ħarġna pubblikazzjoni dwar in-nies li batu bid-demenzja li kienet seduta speċjali fil-Parlament bl-esperti. U ħriġna ktieb, ovvjament l-oċenja jiena u s-segretarju parlamentari, il-kollega Antina ġdid. Kif l-20 ta' Jannar il-Parlament si ritorna mill-btajjel tal-Minit fejn il-Kamra se tara Prim Ministru ġdid u deputat tal-Gvern ġdid, Dr. Farrugia awgura li jirrenja r-rispett bejn id-deputati ħalli tkompla xogħol ta' fejda għal Maltin u l-Awċin. L-inawgura hija li ikonna sena li nkomplu bix-xogħol għalhekk qed il-Parlament biex isir ix-xogħol li għandu jsir fil-Parlament għal ġid tas-soċjetà Maltija. Ikun xi jkun, l-importanti illi ikun hemm ir-rispett lir-regolament tal-Kamra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.